Bosta soċjetajiet fid-dinja tal-lum huma l-edewwa tas-silenzju. Jimlew kull ħemda bi storbju, distrazzjonijiet, riklami għal bżonnijiet artifiċjali. Huwa rari li nkunu fil-ħemda, ħemda tal-widna, tal-fomm u tal-moħħ. Huwa rari li nkunu miftuħin għal misteru tal-Ispirtu. Rari li nkunu medijin fit-talb kontemplattiv. Rari inwittu t-triq li tagħti għat-tabernaklu fit-tempju tagħna. Fidi, fiduċja kbira, is-silenzju mhuwiex tal-biża'. Meta tkun fil-baħar, tintelaq u l-ilma jżommok il-fuq. Imma tajt mhux suppost qed nagħmel xi ħaġa għal ġid minflok il-kontemplazzjoni siekta. San Pawl qal lill-Efesin: intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Allura dak ifisser li suppost nagħmlu xi ħaġa bħal meta San Pawl semma l-opri tajba. Iva ġejna maħluqin sabiex nagħmlu l-opri tajba, sabiex nifirxu l-imħabba. Iżda dawk il-persuni li f'ħajjithom m'għandhomx kontemplazzjoni fis-silenzju ikun faċli għalihom li jinsew li jien mhux suppost li nagħmel l-opri tajba tiegħi, iżda li nagħmel l-opri tajba ta' Alla biex ħadd ma jiftaħar jew jitkabbar. Fil-Vanġellu ta' Ġwanni, Ġesu jgħid: min jagħmel is-sewwa jersa lejn id-dawl.